li nkunu hemmhekk għal min ikun qiegħed ibati. Li nkunu hemmhekk biex niġġieldu għal ġustizzja. Li nkunu hemmhekk biex niġġieldu għal libertà. U iva biex inkunu hemmhekk biex niġġieldu wkoll ħalli inti kollok kwalità ta' ħajja aħjar. Dan kien il-kliem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività politika li saret il-ħadd filgħodu fil-gażin tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta, fejn fid-diskors tiegħu fakkar fl-eluq tal-5 snin mill-qtil makabru tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. U insista li għalkemm min kien involut fil-qtil tal-ġurnalista għamel minn kollox biex isikket il-ħidma tal-pinna tagħha, ħadd ma jista' jitfen il-kidba li wetqet u t-tiftix għal-ġustizzja u verità. Din ir-rabja issa irridu nibdluha fi grinta. Irridu insaħħu il-ħidma tagħna billi nkunu qegħdin nemmnu li dak li qegħdin nagħmlu mhux qegħdin nagħmlu ħalina, imma qegħdin nagħmluh b'dover lejn pajjiżna. Bernard Grech irrefera għal mod kif Robert Abela baqa' għaddej bil-pjan tiegħu u ppubblika 3 abbozzi ta' liġijiet mingħajr ma għamel ebda konsultazzjoni dwar il-protezzjoni tal-medja, il-ġurnalisti u dritt għall-informazzjoni f'pajjiżna. Bernard Grech semma kif il-Partit Nazzjonalista nneda proċess ta' konsultazzjoni dwar il-protezzjoni tal-medja u tal-ġurnalisti, kif ukoll id-dritt għall-informazzjoni f'pajjiżna. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista kompla jaħdem sabiex jiġġieled l-għolli tal-ħajja billi beda l-proċess sabiex tinfetaħ il-kawża tal-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Għal dan il-Gvern irreaġixxa billi qal li se jagħti lill-poplu Malti wawċi 8 euro. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar ukoll li fil-ġranet li ġejjin, il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jippubblika dokument ta' qabel il-budget li fih se tkun inkluża l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem bisħieħ għal familji, il-ħaddiema, iż-żgħażagħ u l-anzjani għaliex jixraqilhom kwalità ta' ħajja aħjar. Ejjew nagħmlu din il-premura l-kol flimkien. Il-kol id waħda naħdmu għal ġid tan-nies. Din hija l-vokazzjoni li għandna, din hija s-sejħa li aħna għandna. Jekk qiegħed hawn illum, jekk int qiegħed attivist fil-Partit Nazzjonalista, jekk tixtieq tkun attivist fil-Partit Nazzjonalista, jekk int deputat, jekk int kandidat, kemm tal-Kunsilli Lokali, kemm tal-Parlament Ewropew, kemm kandidat tal-elezzjoni ġenerali. Int qiegħed tagħmel parti minn partit glorjuż illi dejjem għamel ġid lil pajjiżna. Imma għamel ġid lil pajjiżna kull darba illi konna ħaġa waħda miegħek u ħaġa waħda miegħek se nibqgħu nkunu u se nerġgħu nkunu u se nkomplu nkunu għaliex dak huwa it-tmir tagħna il-kol. Desiree Grech, Net News.